Tul it-triq il-kosta f'Baħariċċa jinsab fl-aħħar fażijiet tiegħu il-proġett ta' Ġnien Tbissim, park ġdid li qed jinbena fuq art li qabel kienet abbandunata. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli żaret is-sit flimkien mal-membri tal-Kunsill Lokali u Project Green fejn ġew marfa li 85% tax-xogħlijiet issa tlestew. Il-Project Manager f'dan il-proġett Dilina Bella Spiteri irrimarka kif fost l-għanijiet ewlenin tal-proġett hemm il-prijorità li jiżdied il-valur ekoloġiku. F'dan il-ġnien li jkopri madwar 5500 metru kwadru tlesta l-pavimentar u l-faċilitajiet sanitarji. Fl-istess waqt għaddejja l-installazzjoni ta' tamir tal-ob li se joffri firxa ta' attivitajiet għat-tfal u l-familji. U bdew jitħawlu bosta siġar u pjanti. Fil-fatt, b'kollox il-park se jinkludi madwar 500 siġra, fosthom 200 siġra ġdida. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li s-siġar indiġeni eżistenti se jiġu preservati fil-waqt li se jiġu introdotti speċi ġodda ta' pjanti u siġar biex jitjieb l-abitat naturali u tissaħħaħ il-biodiversità lokali. Dr. Dalli esprimiet is-sodisfazzjon tagħha li x-xogħlijiet jinsabu issa fl-aħħar fażijiet. Qalet li minn spazju mitluq li ħafna drabi kienet jispiċċa jattira lejh l-iskart qed isir park b'mod partikolari għal tfal ta' kull età. Temmet tgħid li bekk Project Green qed tara li tabbina l-biodiversità flimkien ma' attrazzjonijiet għall familji.